Il-Ministru tal-Edukazzjoni Justine Caruana issa mhux qed tiċħat li l-Gvern ingħata parir biex l-iskejjel ma jiftħux il-bibien tagħhom sabiex jilqgħu lura lil uliedna wara l-btajl tal-miliet. Dan wara li t-tabib Kenneth Grech li sal-aħħar jiem kienet jokkupa l-pożizzjoni ta' koordinatur tal-COVID-19 fil-qasam tas-saħħa pubblika sofra transfer vendikattiv wara li kien ta' dan il-parir li sussekwentament inkixef mill-Unjen tal-Għalliema għalkemm il-Ministru Caruana fuq ix-xandir nazzjonali kienet qalet mod ieħor. Aħna naħdmu id fit mal-awtoritajiet tas-saħħa u nimxu skont il-pariri li jagħtuna. Ma tawna ebda parir fis-sens li l-iskejjel m'għandhomx jiftħu. Madana kollu meta mistoqsija minn Net News sabiex tiċċara l-fatti u telimina l-inċertezza li qed tifni l-ġenituri, l-istudenti u l-għalliema kawża tas-segretezza tal-Gvern brabta ma' dan il-każ, issa il-Ministru qed biddel id-diska. Kenneth Grech kien ta' dan il-parir issa kombinazzjoni tneħħa għalfejn din l-inċertezza kollha. Saret laqa fejn saret il-preżentazzjoni mill-esperti, eventwalment l-iskejjel infetħu. Ma ġifieri sar dan il-parir? Sar eżerċizzju ta' preżentazzjoni mill-esperti, esperti huma tas-saħħa. Dan ifisser illi minkejja l-parir tal-esperti il-Gvern għażel illi jgiddeb lill-MUT u baqa' jsabbat saqajh sabiex uliedna jmorru lura fil-klassijiet tal-iskola minkejja l-possibilità u r-rieda tal-edukaturi li jaħdmu fuq bażi online fl-ewwel jiem ta' din is-sena. Dan kollu fid-dawl tal-firxa tal-COVID-19 illi sissa din is-sena mi qed tara l-ebda trażżin bil-każi attivi dejjem jiżdiedu u konsegwenza hekk anke n-nies fi kwarantina uħud sfortunatament maħkuma mill-biża' u l-ansjetà. Mistoqsija dwar jekk il-Ministru tinsabx sodisfatta bis-sitwazzjoni la darba kienet moħħa mistrieħ li uliedna jmorru lura l-iskola f'dawn il-jiem hija saħqet illi mhux kwistjoni ta' sodisfazzjoni. Sodisfatti bin-numri tal-każi però Ħajkolli nkompli. Sodisfatta bil Weġibtek, ta' sodisfazzjoni hija kwestjoni li nimxu bil-għaqal. Tant l-Assoċjazzjoni tal-Iskejjel tal-Knisja appellat sabiex it-tabib Kenneth Grech jerġa' jieħu l-koordinazzjoni f'idejh u insistiet illi il-parir li ta' meta l-pajjiż ġie biex jikkunsidra jiftaħx l-iskejjel b'mod fiżiku jew le kien wieħed validu.